sodisfatti ħafna. Da prinċipju li nixtieq ndaħlu kullum kien u l-Arms kienet ħafna open għal din l-idea. Aħna kif tafu mill-kongress li għadda qed niffukaw iktar fuq is-saħħa tal-individwi biex ikun xi ħaġa iktar holistika, iktar kompleta, mhux biss il-kundizzjonijiet tax-xogħol imma mmorru oltre. U barrek wara d-diskussjonijiet l-Arms anki wessat iżjed il-kunċett tal-compassionate leave. Jiġifieri fejn postijiet tax-xogħol oħra għad ikollok il-compassionate leave għax l-impjegat ikun marit, l-Arms diskussjonijiet qalet le anki l-immediate family tagħhom biex verament daw il-ħaddiema li niftakru għaddew minn ħafna matul iż-żminijiet ikunu iħossuhom parti minn familja u jħossu il-post tax-xogħol u l-union tagħhom li tirrappreżentahom qegħdin flimkien jipproteġu mhux biss l-interessi tagħhom waqt il-ħajja lavorattiva waqt it-tminsijat tax-xogħol imma oltre minn hekk anki fid-dar tagħhom. Compassionate leave qiegħed hemmhekk biex aħna naraw li ma jiġix l-impjegat biss hawnhekk għax-xogħol u jien nieħu ħsibu waqt it-8 tax-xogħol, imma qed nieħu ħsiebu u qed nara li anke barra l-40 sija tax-xogħol fil-ħajja tiegħu normali id-dar ikun ukoll indukrat u msaħħaħ id-drittijiet tagħhom u dak kollu li nistgħu nagħmlu. Dan huwa b'mudell li aħna adottajn issa dan huwa l-ewwel wieħed li qegħdin nagħmlu u nistennew li postijiet oħra tax-xogħol nibdew noħorġuhom u warawhom għax finalment dawn huma l-affarijiet li l-ħaddiema l-membri tagħna jixtiequ f'kull post tax-xogħol li fil-mument iktar diffiċli isib l-għaqda fil-postijiet tax-xogħol biex jgħinu iwieżnu u f'dak l-iktar mument diffiċli ikollu l-għajnuna meħtieġa.